Fl-Ixkun kien fost l-oġġetti użati fi ġlieda li seħħet f'Paċeville matul il-lejl li għadda. Skont informazzjoni li rċieva Net News, għal-ħabta ta' 3 ta' filgħodu kien hemm kaos fiċ-ċentru ta' Paċeville. Saħansitra kien hemm anke ambulanza. Madankollu l-pulizija ma kienx f'pożizzjoni li tikkonferma l-każ sal-ħin li dan is-sit għamel kuntatt magħhom. L-istess lejl kien ikkaratterizzat minn ħidma oħra tal-pulizija, fosthom ħidma li waslet biex persuna nqabdet bidroga ġoġnin pubbliku f'San Ġiljan. Il-pulizija kienu qed jagħmlu xi ispezzjonijiet fl-inħawi ta' Paċeville meta fi ġnien Spinola innutaw persuna li aktar tard irriżulta li kien fil-pussess ta' droga. Skont informazzjoni li għandu Net News, il-persuna li nqabdet kienet fil-pussess ta' droga suspettata kannabis. U sa dan it-tant fl-istess lejl il-pulizija kellhom jissejħu f'ħanut Paċeville fejn instabu numru ta' prodotti tal-kontrabandu. Il-prodotti instabu l-ewwel minn uffiċjali ta' dwana illi kienu qegħdin jagħmlu xi ispezzjonijiet fit-triq San George f'San Ġiljan. Hemmhekk huma talbu l-assistenza tal-pulizija biex itir rapport dwar xi affarijiet illi kienu nstabu fosthom prodotti tat-tabakk.